Meta l-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu komplet tintensifika, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat minn Anne-Marie Grech, sabu l-ħin biex iżuru wirja artistika fi spazju kreattiv il-Belt Valletta. Iva hija inizjattiva ta' spazju kreattiv li tiġbor fiha sensiela ta' xogħlijiet li ħafna minnhom huma kreazzjonijiet ġodda tal-artist Austin Camilleri bit-tema Anger is a lazy form of grief. It-titlu tal-wirja huwa saħansitra tweġiba xewqa tal-artist li jiddubita l-opposti u jintegrom. Din il-wirja hija marbuta mal-inġustizzja u d-diffikultà li tiddefinixxi x'inhu tajjeb jew ħażin. Fl-immaġini, Austin Camilleri jindirizza kwistjonijiet ta' migrazzjoni u kolonjaliżmu fost l-oħrajn u jispikkaw statwa tal-awwiem mnila ġus, l-użu tal-passaporti u t-teatru rjal. Bernard Grech minn dejjem saħaq fuq l-importanza tal-arti u l-kultura f'pajjiżna xita ta' dan huwa l-viżjoni li l-Partit Nazzjonalista għandu għal dan is-settur li toħroġ biċ-ċar fil-programm elettorali. Nemmnu fl-arti kull tip ta' arti u l-kultura għalina l-arti u l-kultura u l-isport huma forum ta' edukazzjoni li huma mhux biss anċellari ma' parti essenzjali mill-edukazzjoni taċ-ċittadini tagħna. Biex nagħmlu allura anke b'mod ċar l-impenn tagħna biex ngħinu propju dan is-settur anki tal-arti, l-kultura, ma anke l-isport aħna qegħdin ngħidu li r-rata tat-taxxa fuq l-ewwel 80,000 euro tkun ta' 5% sabiex ngħidu mhux biss il-persuni jridu jkomplu jaħdmu f'dan is-settur imma jridu wkoll jgħallmu lil studenti oħrajn, coaches, artisti, mużiċisti, kompożituri, għalliema fil-qasam mużikali tad-danza, tal-iskultura, tal-pittura, ħalli jkunu jistgħu allura nkomplu ntejbu u nsaħħu mhux biss is-settur imma l-istess ċittadini tagħna. Iva, Anger is a lazy form of grief hija inizjattiva ta' spazju kreattiv.